Min kellim bi startup ta' kumpanija fil-qasam ta' teknoloġija f'konferenza organizzata mill-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni għal kap eżekuttiv ta' kumpanija żviluppata bl-għajnuna ta' Microsoft li attirat l-investiment ta' kumpanija mis-Singapore. Din hija l-istorja ta' suċċess ta' Abdallah Kablan, fundatur tal-kumpanija Hippodata li s-sena l-oħra nfetaħlu bib ta' opportunitajiet wara li tkellem dwar it-twaqqif tal-startup tiegħu fil-konferenza Zest. Konferenza li taqgħet intraprendituri internazzjonali u esponenti ewlenin mill-qasam tal-innovazzjoni u teknoloġija ma' żgħażagħ u persuni interessati li jaħdmu jew jibdew startup f'dan il-qasam. Kif ġara lil Kablan meta s-sena li għaddiet iltaqa' ma' rappreżentanti ta' Microsoft. Is-sena li għaddiet tajt keynote speech f'Zest li ġibid l-attenzjoni ta' Microsoft Ventures globally u batu li invitazzjoni biex napplika l-Microsoft Ventures Program li huwa program li kull sena xi 500 startup mid-dinja kollha japplikaw għalih u mbagħad Microsoft jażlu 6. Konna vera lucky li meta applikajna mid-dinja kollha għażlu 6 u Hippodata kumpanija tagħna kienet waħda minn dawk. Tul l-esperjenza ma' Microsoft u t-tim tiegħu kellhom prestazzjoni eċċellenti, tant li l-kumpanija tagħhom kellha l-aqwa riżultati. Suċċess li ġibet għajn investitur mis-Singapore illi għenu jkabbar il-kumpanija tiegħu iktar. Iktar minn hekk, is-suċċess ta' Kablan wassal biex l-istess investitur iddeċieda illi jirrialloka l-bażi tal-kumpanija tiegħu f'Malta stess. Meta raw li għaw Malta hemm talent, għaw Malta hemm ideat u għaw Malta hemm execution li hija world class u aħna we proved it through being a part of Microsoft Ventures. Dik tagħhom konfidenza kbira li huma jistgħu jiġu jibbażaw l-operazzjoni tagħhom tat-teknoloġija minn għaw Malta, jafu li hemm political will as well li tissapportja daw l-inizjattivi tagħhom u huma ħafna komdi biex jiġu għaw Malta u jissettjaw l-operations tagħhom minna. L-istess konferenza li tat bidu għal din l-istorja ta' suċċess se terġa' tittella bejn it-19 u l-20 ta' Settembru mill-MCA, fejn din is-sena u stmat li se jattiraw iktar minn 500 partiċipanti li se jisimgħu l-idejat u l-esperjenzi ta' 45 kelliem lokali u internazzjonali fuq temi li jvarjaw minn dawk tekniċi għal oħrajn mill-lat ta' kummerċ bħal kif tibni kumpanija mix-xejn tikber tkun profitabbli u kif tiġbed l-investiment lejn il-kumpanija. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni Silvio Xkembri sostna illi konferenzi bħal dawn ikomplu juru fuq bażi internazzjonali kif Malta għandha l-attribwiti kollha biex tattira l-komunità ta' imprenditorija diġitali.